Kumpanija li tagħha Simon Busuttil kien direttur ħadet b'420,000 euro f'kuntratti. Dan fl-aħħar 5 snin u minn ministeru wieħed biss. Il-Prim Ministru Joseph Muscat żvela dan fl-ewwel dibattitu bejn iż-żewġ mexxejja fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Il-Prim Ministru Muscat qal li dawn ingħataw mill-Ministeru li kien responsabbli għalih George Policino fil-perjodu ta' bejn l-2008 u l-2013. Dik il-meritokrazija li inti temmen bija, dik hija fil-fema tiegħi mhux il-meritokrazija, l-ipokrezija. Jirriżulta li fl-2008 din il-kumpanija ħadet madwar 8,400 euro. Fl-2009 ħadet 112,000 euro. Fl-2010 aktar minn 120,000 euro. Fl-2011 100,000 euro. Fl-2012 75,000 euro. U fl-2013 ftit anqas minn 4,000 euro. Għal din l-aħbar il-kap tal-Oppożizzjoni rreaġixxa hekk. Qed iħawwad il-Prim Ministru. Ħafna qed Jekk jogħġobkom, qed iħawwad. Qed iħawwad bejn kompetenza u bejn li u li tintażel wara kompetizzjoni. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat espona l-problema ta' kredenzjali u kredibilità li għandu l-kap tal-Oppożizzjoni. Qed jgħidilna illi suppost ħajkonna bailout. Illum għandna id-doppju ta' tkabbir ekonomiku illi kellna s-sena ta' qabel. Muscat fakkar li l-biża' ma kienx biss fuq l-ekonomija u ta' diversi eżempji fejn ġara bil-kontra ta' dak li bassar il-kap tal-Oppożizzjoni. Fost oħrajn dan seħħ fil-każi tal-paga minima fejn tneħħit it-taxxa u l-istipendju li żdied. Parti sostanzjali mid-dibattitu ffukat dwar l-Enemalta u l-kontijiet tal-enerġija. Hawn Busuttil oppona kemm il-mod kif il-Gvern mexa fil-każ tal-smart meters kif ukoll il-pjan li għandu jwassal għat-traħħis fil-kontijiet tal-enerġija. Busuttil kompla jbeżża bil-pjan li għandu l-Gvern għall-ħażna tal-LNG. Hawn Muscat wieġeb billi qal li l-impjant tal-BWSC tħaddem mingħajr rapport tas-saħħa u sigurtà. Tafx naf ngħid li l-paladini tal-ambjent min-naħa tal-Oppożizzjoni illi kemm ilhom jgħidu fuq is-saħħa u s-sigurtà. Dan kellhom kondizzjoni li l-impjant tal-BWSC issa jinxtel biss jekk ikun hemm ir-rapport tal-Health and Safety. L-impjant tal-BWSC ilu sena u nofs jixel. Taf meta ġie ffaljat il-rapport ftit tax-xhur ilu għax konna aħna li ħadna l-isbriga sabiex nagħmluh. M'intomx kredibbli.